L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-oppożizzjoni mhux meqjusa bħala gvern alternattiv. Dan qalu l-kandidat Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Jesmond Bonello li tratta dan is-suġġett. U sqar kif minkejja l-isforzi negattivi tal-Partit Nazzjonalista biex jipprova jisfoka l-viżjoni tal-gvern b'numru ta' frażijiet u gimmicks, xorta waħda mhux qed iwasslu biex ikunu konsidrat bħala gvern alternattiv. Hawn innota kif l-esponenti nazzjonalisti qegħdin jużaw dawn l-elezzjonijiet għall-gwadan personali tagħhom. Bonello tenna kif għalhekk l-oppożizzjoni mhix kredibbli għax qegħdin joħolqu fazzjonijiet interni ġodda u qegħdin ibedu numru ta' partitarji nazzjonalisti. Il-kandidat Laburista żied jinnota kif l-oppożizzjoni falliet mal-poplu meta kienet fil-gvern u staġnat l-ekonomija ħolqot miżuri li ġeneraw żieda fl-inflazzjoni fuq in-nies. Saħansitra poġġiet numru ta' piżijiet direttament fuq il-ħaddiema fosthom it-tnaqqir tal-festi pubbliċi u piżijiet fuq il-prezzijiet tad-dawl l-ilma. Jekk inti tara kif qed taħdem bħalissa l-oppożizzjoni qiegħda biss titfa' ħafna dellijiet korroħ u affarijiet bħal dawn li mhux rilevanti għan-nies. Ir-rilevanza tan-nies huwa meta inti jkollok gvern jew nkella partit li dik is-soluzzjonijiet u qiegħed hemm għalik. To be fair, meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-gvern dan ma milix. Bonello kontrasta dan mal-mentalità pożittiva u innovattiva ta' dan il-gvern li minkejja l-isfidi internazzjonali li kellu jiffaċċja ra li minflok jitfa' l-piżijiet fuq il-familji ħa inizjattivi varji biex ikun kontinwament ta' sosten għal poplu Malti wawċi. U tem jgħid kif dan l-aġir qed ikompli jbiegħed lin-nies mill-oppożizzjoni u l-poplu għadu sal-lum ma jikkonsidraħiex bħala gvern alternattiv. Dan għax ma jridux politika skaduta li twassal għal piżijiet u miżuri ta' austerità fuqhom, iżda jridu gvern li jkun kapaċi u lest li jkun tarka u sostenna l-ħaddiema, il-pensjonanti u l-familji tagħhom.